Ftit tal-jiem biss wara li l-Uffiċċju tal-Istatistika ħareġ rapport ġdid dwar il-faqar f'pajjiżna, Net News ħal-kummenti ta' Father Hilary Tagliaferro li jmexxi l-Millennium Chapel f'Paċeville. L-istatistika hija importanti li wieħed jagħti kasa, però ir-realtà tal-ħajja mbagħad missuha aħna li ta' kuljum li jiġu n-nies kontinwament bi problemi li ma jistgħux ilħaqu mal-ħajja. Father Hilary spjega kif hawn ħafna li fil-preżent qed isibuha diffiċli jlaħqu mal-ħajja minħabba mart li għandhom. Speċjalment fejn hemm il-mart fil-familji isibu il-mediċina għalja u ma jlaħqux. Mhux biżżejjed il-mediċina li tihom il-gvern, ikunu jridu jixtru mediċina oħra u fejn m'hemmx dħul sostanzjali ta' flus allura hemmhekk isibu ruħhom fid-diffikultà. Id-direttur tal-Millennium Chapel tkellem ukoll dwar il-problemi ta' ħafna li ma jlaħqux mal-kontijiet. Ħaġa oħra hija l-kontijiet tad-dawlu l-ilma illi iħossuhom. Dawn huma kollha affarijiet li skont Father Hilary qed jagħmluha diffiċli għal ħafna nies biex jgħixu l-ħajja ta' kuljum tagħhom. Fost oħrajn qal li hawn problemi kbar fejn tidħol il-kera. Kategorija oħra li llum hija jibsa wkollu u qed tpoġġi ħafna familji fid-diffikultà hija il-kera tal-flettijiet ta' ħafna single mothers, ta' ħafna familji li sabu ruħhom f'daqqa waħda milli jħallsu peanuts biex ngħidu hekk u f'daqqa waħda issa sabu il-kera tagħhom mhux irduppjat, ittrippjat u jekk ma jħallsux jitfgħuhom il-barra. Jiġifieri di problema ta' akkomodazzjoni hija kbira. Ħafna qed jħossuha diffiċli biex iħallsu daw il-kirjiet kbar. Ma naqas li jitkellem dwar in-numru kbir ta' immigranti imma wkoll studenti barranin li jiġu f'pajjiżna bil-ħolma li se jsibu pajjiż li jilqagħhom u li jtihom futur aħjar u li jispiċċaw diżillużi jgħixu f'kundizzjonijiet miżeri jew għar minn hekk bla saqaf fuq rashom. Staqsejna lil Father Hilary kemm reali din is-sitwazzjoni hekk kif uħud jesprimu dubji dwar din ir-realtà. Jiġu jittawlu hawnhekk billej aħna nsibu ħafna nies reqdin fil-konvent tagħna fil-barra mal dak jew fil-Millennium Chapel fuq dawk il-bankijiet li għandna, ġieli jidħlulna jaqbżu l-gejt u jorqdu epe. Staqsejni ukoll dwar l-effetti tal-faqar fuq il-bniedem. Għandu effetti mhux biss fuq il-bniedem anke fuq is-soċjetà in ġenerali. Ġifieri da mhuwiex unur għalina li jkollna daw in-nies. Il-Millennium Chapel toffri servizzi ta' sapport f'diversi joqsma. Fost oħrajn minn barra sosten lil dawk li qed isibuha diffiċli jlaħqu mal-ħajja, counselors speċjalizzati jgħinu wkoll b'servizzi psikoloġiċi differenti. Iżda bla dubju ħafna għadhom iduru lejn din il-kappella f'nofs Paċeville meta ma jkollhomx għaxja ta' lejla jew saqaf fuq rashom. Daħlet fil-mentalità Maltija ma ddejjaqniex jiġifieri ta' li wieħed jitlob xi għajnuna barra jgħidu mur il-Millennium Chapel għax il-Millennium Chapel jgħinuk. All right, dik hija xi ħaġa sabiħa għalhekk qegħdin sakemm ikollna u l-bambini provdi u l-providenza ma naqset qatt u nirringrazzjaw anke ħafna qlub ġenerużi Maltin, aħna nipprovdu dan is-servizz. Fil-waqt li qal il-ħaddiema u l-volontiera tal-Millennium Chapel jibqgħu jaħdmu bla qiegħda biex jgħinu lil kull min jistgħu, il-problemi li qed jaffaċċja pajjiżna huma reali. Forsi fid-der jidher illi Malta kollox wartu żgħar, però fil-verità qatt baqa' ħafna nies illi l-ħajja għalihom hija ibsa u diffiċli. Dawn il-kliem huma eku ta' dak li qalet Claudia Taylor East, CEO ta' SOS Malta, li ddeskrivit is-sitwazzjoni preżenti bħala ta' dieqa. Huwa inkwetanti u and it's sad. Ġifieri jien ma nixtieqx nara faqar f'pajjiżna, imma għalhekk irridu nkunu konxi tas-soċjetà u l-problemi tas-soċjetà kif nistgħu ntejbuhom il-problemi tas-soċjetà. Kristina Majra għal Net News.